San George Preka huwa qaddis li żgur kull Malti jaf xi ħaġa fuqu, u dan propju għaliex huwa l-ewwel qaddis Malti kanonizzat. Kien bniedem sempliċi u umli, imma li rnexxielu jagħmel marka fil-ħajja ta' ħafna Maltin. Mhux biss ta' dawk ta' żmienu, imma anke ta' dawk li ġew warajh permezz tal-għaqda tat-tagħlim li huwa waqqaf. Persuni li jiftakruh jgħidulna kemm kien bniedem nobbli u li ma kienx jitlef okkażjoni waħda biex ifarraġ xi qalb imtikta li tkun resqet għandu, imqar f'ħinijiet strambi jew waqt il-mistrieħ tiegħu. Darba waħda il-ħadd wara li Dun George qaddes lit-tfal tal-Istitut ta' Fra Diego fejn kien kappillan u kellem xi nies li kienu jistennewh, mar id-dar biex jistrieħ. Hemmhekk sab rassa nies oħra jistennewh għal xi pariri u x'inqdihom kollha kien ġeda nofsinhar. Għalhekk mar biex jiekol. Waqt li kien bil-qiegħda jiekol iddoq il-qampina tal-bieb. Dun George, Carmela, għamet tara minn ġie u ssib mara li xtaqet tkellem lil Dun George. Għalhekk daħlet u qalet lil huwa min kien ċemplilhom. Dun George, bejn li kien jiekol u bejn li kien għajjien, ħass xi jgħidlu ma kellux iqum. Iżda Dun George rebaħ lilu nnifsu, qabad u qam mill-mejda biex jara x'kellha bżonn dik il-mara. Il-mara kollha mnikta u bidmuh ħireġ minn għajnejha qaltlu: Dun George, ġejja minna x-xahar. Ħallejt libni ġuvni ta' 16-il sena stendut mejjed fil-kamra. Ma nistax insib faraġġ. Ejli inti x'għandi nagħmel. Dun George wara ftit ta' skiet kellimha u bagħat għad-dar imfarġa li binha sab il-barka f'mewtu. Dun George l-erba' ta' wara irrakkonta l-istorja ta' din il-mara naxxarija li s-soċi miġbura u spiċċa jgħidilhom: Muri bata u tkellimix, mara kollha mnikta fuq il-mewt ta' binha li ġiet minn dak il-bogħod biex ngħidilha kelma ta' faraġġ. Muri bata meta biskomdu żgħir tista' tfarraġha u tibgħatha d-dar mistrieħa f'idejn Alla li jmexxi kollox għall-ġid tagħna. Għalkemm aħna ma nifhmux il-ġudizzji ta' Alla u għaliex ġara dak li ġara. Kien imur tajjeb mhux biss mal-kbar imma wkoll mat-tfal. Darba fil-festa tal-ewwel ta' Qarbina fil-parroċċa ta' San Gaetano l-Ħamrun, wara l-festin ta' tfal fil-mużew, is-Superjur Manuel Bianco qabbat lil Walter, wieħed mit-tfal kbar, biex jimla ġelat f'tazza tal-ħġieġ u jieħdu lil Dun George id-dar tiegħu. Walter għalhekk mar bil-ġelat f'iedu għand Dun George u ħabbat il-bieb. Fetħitlu Nelly Bartolo, is-soċja tal-mużew li kienet iddur b'Dun George. Dun George der bis-suttana fuqu, bleħja bajda li kienet iżżid il-bixra ta' bniedem twajjeb li kien, miġbur jitlob fil-kwiet. Nelly kisret iskiet. Ġablek ġelat tal-preċett mill-mużew. Dun George dawar wiċċu lejn it-tifel. Boj, dak ġelat tal-preċett? Iva, Dun George, wieġbu gburi Walter. Dun George bl-ikbar gost ħadd tazza tal-ġelat f'idu u reġa' kiser iskiet. Kemmu kbir is-Sinjur Ġesu, illum niżel fis-sider ta' tant tfal innoċenti. Imbagħad ħares lejn il-ġelat u kompla: Kemmu ħelu l-ġelat, anke Ġesu ħelu, u beda jitħaq bil-qalb. Wara li ħam il-ġelat, Dun George kompla: Jien inħobbu l-ġelat boj, iżda lill-Alla inħobbu iżjed. Walter tela il-barra ċassat bil-kliem ta' Dun George, għadu jidwi f'widnejh. Iżda t-tifel fehem kemm Dun George kien idaħħal f'kollox lill-Alla, saħansitra fuq daqsxejn ta' ġelat. Kellu wkoll imħabba speċjali lejn il-qaddisin, b'mod speċjali l-qaddisin li huwa kien b'xi mod jew ieħor
iħoss rabta speċjali magħhom bħal San Gaetanu, San Giuseppe u San Nikola. Darba ċertu Karmnu, burdnar mis-Siġġiewi li kien joqgħod tal-Olja, bagħtuh b'tagħbija silla l-Ħamrun għax dari kien hemm ħafna nies bil-bejjem. Iżda Karmnu nesa lil min kellu jagħtiha. Ġara li Karmnu ltaqa' ma' Dun Ġorġ fit-triq u qallu bil-biċċa. Dun Ġorġ wieġbu: "Int lil dak trid tagħtiha", u qallu lil min? "Joqgħod hawnhekk u rieħ fejn." Dun Ġorġ imbagħad kompla jgħidlu: "Issa għamel pjaċir lili, la tmur is-Siġġiewi sellili għal San Nikola għax diġà bat tislija lil Qaddis ma' ħadd ieħor u minflok wassalili mar jira l-bejjem." Dun Ġorġ semmilu wkoll ma' min kien bat dik it-tislija. Karmnu wieġbu: "Jien inwassalilek it-tislija, iżda jgħidli kif nagħmel." "Xejn speċjali", wieġbu Dun Ġorġ. "Idħol fil-Knisja u għid li San Nikola li jien sellejt għalih." Karmnu xi wasal is-Siġġiewi baqa' sejjer dritt il-Knisja biex jagħmel kif qallu Dun Ġorġ. Wara xi żmien Karmnu ltaqa' ma' Dun Ġorġ u kien ser jgħidu li t-tislija wassalha. Dun Ġorġ waqfu: "Tgħidli xejn, naf li sellejt li għal San Nikola." Dawn l-episodji juruna li Dun Ġorġ kien bniedem bħalna b'xewqa kbira li jħobb u jaħseb falla f'dak kollu li jagħmel. Kien bekk li huwa sar qaddis. Aħna bħalu għandna din l-istedina li nsiru qaddisin, issa fidejna jekk irridux naċċettawha jew le.